Hello, Pepe. Espera un liceo. كيفين جلان كيفين؟ مش حازين طيب نسبرا تنسبو طيبين ايه هافنا هناك هافنا او فول لانيسا او هافنا زازا هناك نسلم الكل هات نسلمو كل الفلير والباولو نسلمو الكل من هناك جلان متى كنت اتكنتك حسيت هذيك الفولة مالتا مك الفولة هافنا في الف fil-fatt, meta tlajt on stage, nara folla kbira Maltija qoddimi u dak il-ħin leċitament tinsih u qed ħankanta lill-Maltin, ġa kelli f'moħħi, imma fi x'inrajthom iżgħat qoddimi qed tirrappreżentaw il-Malta kollha, kantajt lilhom u naħseb għenuna ħafna biex nidher rilassat u nkanta kif suppost kif kantajt. Allora kif spiċċajt kanta bdejt irċievi xi messaġġi nimmaġina lek Glenn. Kif wara? Eh. Ħafna messaġġi. Ejja. Kulħadd jibgħatlek proset nismaġ. Imbagħad wara li m'għaddejt irċevejt messaġġi. Wara li ħafna xorta baqgħu din il-messaġġi. Xorta. Niftakar bqajt kont qed nara l-messaġġi tal-proset li kantajt bħall-speċi. Umbat kont wara li maddejna xi kollox, kont għaddet naqra lilhom, umbat bdew diħlin bil-mod il-mod l-oħrajn. Imma nixtaq nirringrazzja minn hawnhekk lil kulħadd għax iddeċidejt li ma wieġeb il-ħadd u ma rajt ta' kulħadd. Sinċerament, rajt ta' kulħadd. Isma' lil-min ċempilt l-ewwel. L-ewwel telefona tal-li għamilt wara li maddejniex. Il-min ċempilt. Eh, l-omm u l-missier l-ewwel waħda li għamilt. Eh. Għax kienu Dew, tipu taf kif, dew jinkwetaw jek ħadd tiġvera ħażin u minn naf kif jiena. U mbagħad qed tfatt biex jaħjar inċempilhom biex ngħidilhom isma' li għad neħaj u xorta għad niglen it-tifel tagħhom bażikament. Isma', u mbagħad mort il-ħotel għaluli, dejjem xi rrappurtaw li Mendi u Lwin u Aron għaluli li mort il-ħotel, x'mort tagħmel il-ħotel? Eh, l-ewwel ma ġrejt lejn il-ħotel għaliex Irċivejt ħafna kummenti bil-messaġġi u man sħabi mużiċisti u jina rrit, jina fidejja l-forti tiegħi ovvjament kien il-kant u l-performance. Allura rrit inkunċert 100% dak li għamilt. Imma kont għadni ma rajtix. Allura rrit il-hotel dirett biex nara s-saċ kif derna u kif kantajt. U jisni wara li rajt il-performance mbatet kont kontent ħafna, qed jina għamilt my best, kif dejjem wett u fix xinrajta qisni mbagħad straħajt qed I did my job very well, hekk ħassejtni u għadni sallum, nara kuljum qiegħed. Ija. Għax vera nħossni proud. Mbagħad irqad tuħlomt, uħlomt, għajdinna xogħol ma kellek mbagħad meta ħlomt. Astemmet. Eh? Ħlomt qed iċempluli li ħadu żball. Kol ma għax l-għada maċen pel-ħad. Sini, sini? Għet l kol ma kienet ta' vera, x-l-għada maċen plux. Inħi kollu b'dik il-bandira, jen ta' għada l-għodu bil-bandira, jem. Issa l-lejla, dik dejjem, u kull fej mort, anke jek mort nishtri, jow ximkien, dejjem jgħaj. Bil-Malti t'għamlet fuqi. Imma, Isma! Vera jgħataw għat nħu pjaċir, imma jgħataw għal-Maltin kolla, sinċerament. Isma! Immissjajt, kilmin immissjajt Malta. Ħanejt lek fil-bidu meta tlajt, ek li għal erbatijim, dejt nimmissja il-sħabi tal-qalb u l-familja, ngħid il-verità. Għax ikollok momenti naqra hekk taf kif tkun sensittiv u sek lej sħabek trid iddur jew il-familja. Imma mbagħad daw sħabi kollha telgħu hawnhekk. U għadhom hawnhekk qed tissupporti hawn ġifieri, istimbat issa ċament l-ewwel tliet ijiem, u mbagħad kienu hawnhekk u. Mbagħad ma missjajt il-ħadd ma missjajt. Hekk l-airport. L-airport il min tixtieq tara. Naqra l-Bobby missjajt. Il-Bobby huwa l-kelb kif tafu. Aw x'era li ħassal ma jarafniex ġimgħtejn. Isma' terġa' tieħu sehem Glenn fil-Eurovision jew.
ħanejt lek, ma nafx naqbad nejt issa, imma f'dak li għamilt l-esperienza li għaddej daw it-tliet xhur u anka hawnhekk f'Düsseldorf, ma neskludix li ma nħux sem, għaliex tanti esperjenza sabiħa lina u għal-Maltin, li u vera ħass. I don't regret anything li għamilt, ġifri xej. Ġifri jekk narġa' nitla, narġa' nieħu sem nara li jkolli l-istess delegazzjoni tajba bħal ma kienet, jew forsi aħjar ukoll, jalla, imma ma neskludix, ħadd pjaċir immens u apparti li hija personali. Anka mal-press u hekk u titkellem fuq Malta u dal-affarijiet, ħassejtni vera ambaxxatur responsabbli, ngħid il-verità. Isma, qabel issa neġa' nkellmek tal-aħħar, qabel ma nkellem ftit il-Pawlu, Pawlu. Kif int Pawl? All right jew. Okay. Il-kummenti tiegħek Pawl. Il-kummenti tiegħi panżit ma' Glenn. Ovvjament ir-riżultat huwa dak li hu. Aħna responsabbli x'jiġri fuq il-palk, naħseb illi Malta ta' 3 minuti mill-aqwa bi Glenn l-backing vocalist u bid-dancers. Morna niġru kif għalle Glenn, rajna il-filmat hemmhekk, edna aħna sawwek responsabbli li jiġri wara mhux abtu għaz wordiri minna ħatana naħseb illi Malta ħarġet ta' nies fuq il-palk. Ħankellem waħda lill-fler ukoll, fler għamiltu ħafna xogħol, qassamtu ħafna merchandise u hekk u da, ir-reazzjonijiet tiegħek. Jien kif għal Paul, kuntenti li għamilna dak kollu li kellna nagħmlu anke mill-lat ta' media. Dak li telaw biex jaħdmu għal-pajizna, ħadmu għal-pajizna, ħadmu biex ipoġġu li sem Malta fuq qudiem. Naħseb li ħallejna ħajkonna reputazzjoni tajba bħala Maltin hawnhekk, anka bi Glenn kif mexa mal-medja u kif mexa ma' kantanti ta' pajjiżi oħra. U naħseb dik l-iktar ħaġa importanti. Naħseb jekk taraw kif tkunu hawnhekk u taraw l-atmosfera hawnhekk, tindunaw kemm Glenn u l-Maltin huma maħbubin hawnhekk, ġifieri naħseb l-antan ħaqnieh ukoll. Vera r-riżultat ta' kien aħjar. Imma m'għandi l-ebda regrets. Nirringrazzjawk fl-er ħankellu waħda lil Glenn. Ħalli għax għandna ħin limitat. Mort is-semifinal il-bieraħ hux hekk, Glenn. Iva mort. Kif ħassi? Imma ngħidlek il-verità, ngħidlek il-verità. Mela. Meta tesperjenza l-palk, tossa naqra, daf kif hekk ġistallet, tibda tgħid, jgħid ħassra jink, fasta ġi kont hemmhekk bħal speċi nirreprezenta l-pajjiżi, qed ta' ġoqalbi ngħid il-verità. Imma jiena kienet ċedjul l-immur ċfirqas li kieku għaddejna u ħassejt biex nuri kemm jien sportiv għandi nkun hemmhekk u nintaqa' ma' fans li issapportjawna u mort, imma f'kif qatt ngħidlek, ġo qalbi ħassejt dik id-daqsxejn ta' dieqa, għaliex fil-verità nħoss illi mhux disappuntat imħabba li m'għaddejniex, mhux le, imma aktar mill-diżappunt iktar inħodd dispjaċir. Li l-Maltin, per esempio, nar is-sift musta jerġgħu l-Malta, per eżempju. Ċur dik inħossa naqra nit il-verità. U inti għandek il-berde wkoll għada. Għada. Aħna hawnhekk iddeċidejna li nkantawlek happy birthday mis-sala. Għabżun id-dirma. Glenn. Grazzi mill-qalb il-kulħadd, il-grazzi il-kulħadd. Glenn, u meta kont hawnhekk inċempillek il-President ta' Malta b'sorpriża u nhar it-tnejn inti se tmur il-palazz u x'vera. It-tlieta, it-tlieta. Nhar it-tlieta se tmur il-palazz hemmhekk mal-familja tiegħek hux hekk. Ekku, ekku, għax sidinna u koll, għalli no matter what will happen, ma t-iċi, nishti ovvjament, jina għalbi kolla ħammur, ovvjament. Ok, Glenn, aħna. Jien nishti, Peppi, neħu l-opportunità li ringrazzja l-Maltin u l-Awċin kolla, ta' support għal-kem minn qalbi. Għal-kem għu għekam il-tmill-ħjar, t-muxina wahdi, delegazzjoni, Paul, Flair, kull ħadd għamil mill-ħjar. U biex anka mal-press
ikonna reputazzjoni tajba magħhom. Jiena xorta, nħu pjaċir li l-prezzi ħdu pjaċir bija l-barranin, imma raskem nħu pjaċir bis-supporters Maltin, ma nħu pjaċir bħad. Un-ringrazzjakom minn qalbi, vera, minn qalbi. Ok, Glenn, aħna nir-ringrazzjaw kelli kod maħna, sen komplu darawx, kienet jiġri, emmek, u nintaqaw nar il-ħat miegħek l-airport fl-erba nies ħamsa niġu nilqgħuk hemmhekk u nġibu lill-bumi magħna. Ciao Glenn, ringrazzjaw il-Paul. Grazie. One light, show what's in your heart. Love me like I love you. One light, and this is all we got to live. Time to set your heart free. Change the pain away. Move on and don't give up. This time it's all up to you. You can love yourself too. In hop come, half na half na. Nintaw il-ħat ma' Glenn u nil-qaħa unek Malta. Ek, reazzjoni jittakom għal... Glenn ma'